كم صبيح li f'dalli sħab imtaqqal biex tara dlam żagħżugħ għajnik tal-aqam. Kemm hu sabiħ li tarqad u tistembaħ u tibqa' tara dlam għalkemm tiftaħhom. Ħsibt kemm hu sabiħ li tgħix u tgħajjex darba fejn wieħed biss ġoħin li ma jafx b'temma. Kemm hu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fitluqa ħal-finżula jissibek tmelles riħ iġparijiet. Ħalli l-qamar jilab mal-iżbula li trid tmut biex trod ħajjiet. Kemm hu sabiħ li titla' l-ċaċet kollha u tinżel fl-idla mwiet f'qiegħan moħbija. Kemm hu sabiħ li minsi tkun mill-folla u ismek jisir wens għal qalbek biss. Kemm hu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jitlam jew jitlam bla mal-qalb bil-biża tħabbat. Kemm hu sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kawkba sa jsib il-portajiet fuq mewġ sabbat. Ħsibt kemm hu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar l-aħħar jisfa l-bib biex terġa' tibda. Kemm hu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax lilu fanja ktib.